Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizu sħaba? Ejja nsejħulhom. Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Xar kannella, xar lix, xar nukli. Jo forsi nqaħamrani, u daqsxejn qasir. Sabiħek, trid tixraq li imma. Ara minn hawn! Hello tfal! Merħba lura, battuni bl-eżatt. Kont qed nara ftit stili tax-xahar. Għal xahri għax tafu intom, hemm xahar qasir, hemm xahar twil, hemm xahar dritt u hemm xahar nuklat. U hemm anke min ma jkollu xejn xahar fuq rasu. Daqshekk, kull tipu għasabiħ u xbera. Li hu żgur, tafu x'inhu? Li sew jekk għandek xarek twil, qasir jew bla xahar, kollha kemm aħna għandna l-istess ħaġa li nieħdu ħsiebhom biex nibqgħu notfa u nkunu puliti. U isma', intom tafu kif inżommu xarna nadif? Tajba din, billi naħsluh. Ħanidilkom ftit. Matul il-ġurnata aħna nilagħbu, niġru lawn u lem u forsi anke nipprattikaw xi sport u nieħdu pjaċir. U waqt li nagħmlu dan kollu, jaf joħroġilna xi naqra ta' għaraq. Xarna jaf jiddellek xi naqra u anke jekk jista' jiġbor fih xi naqra trap jew ħmieġ. Allura, bħalma ninħasslu biex nkunu notfa, l-istess għandna nagħmlu b'xarna. U x'għandna bżonn biex naħslu xarna sew? Tafu? Dawn ta' nara. Għandna bżonn ix-xampu. Ix-xampu huwa tip ta' sapun u jgħinna nneħħu dak il-ħmiġ kollu li ħalli xarna ifuħ u jleq. Xi ġmiel! Sebħet għodwa l-ġmiel tagħha fir-raħal ta' Zizi. Zizi mqajma u qed lesti biex tibda l-ġurnata. Ħaslet wiċċa, ħaslet sniena u imma żomm daqsxejn. Ara xara kif inhu mħarbat. Ta' żgur ma tistax toħroġ bih hekk? Zizi xejn ma tieħu gost meta xara jkun imħarbat. Zizi qed tipprova tirranġa xara imma mhux qed jirnexxielha. Ittieħ naqra minn fuq, ittieħ naqra mill-ġenb, daqsxejn mill-ġenb ieħor, uff kollu għal xejn. Xar Zizi ma jrid joqgħod b'xejn. Imma żomm ftit Zizi. Biex xarek joqgħod pulit, ma tistax kemm ittieħ daqtejn bidejk u daqshekk. Trid tuża petne. Petne jkun bħal dan. Insejħulu moxt ukoll. Il-petne nużawh biex nomxtu xarna u nagħmluh sabiħ. Xi kultant ma nieħdux pjaċir meta nomxtu xarna, speċjalment jekk ikun hemm xi joqda żgħira. Imma bil-paċenzja l-oqidi jinħallu kollha. Kemm qed jiġi sabiħ xar Zizi issa? U tafu xiex? Mhux kulħadd għandu l-istess tip ta' xar? Ara Kika eżempju, malajr tagħmlu xara? Wieħed, tnejn u lesta. Imma mbagħad xar Meme kemm hu twil. Xar Meme jeħtieġ ħafna aktar attenzjoni biex jinżamm nadif u pulit. Meme spiss taħsel xara bix-xampu u l-ilma fietel biex iżommu nadif u wara li tnixfu bil-hair dryer tirranġaħ bil-petne biex joqgħod pulit. Ara Zizi u sħaba issa l-kol għandhom xarhom pulit u sabiħ. Kull flaxxija qabel norqod naħseb snini sew. Ħalli jibqgħu żbien
sinna bitlellix Isli għada meta jisbaħ int ma taħrablix Il-bżon tijek et jizdit għax daqt jasal il-miliet Il-lawa kemm hawn xar differenti. Ta' minnu twil, ta' minnu qasir, ta' minnu kannella u ta' minnu safrani. Kulħadd differenti, Immissa, naħseb għandi daqsxejn bżonnkom tafux. Ara, għandi din il-mejda. U fuq din il-mejda għandi ħafna u ħafna affarijiet li huma ballun ta' tennis, frixkun ta' xampu, marfa, larinġa, petne u xugaman. Issa, mistoqsija importanti ħafna. Jekk jien irrid nieħosib xari, liema minn dawn l-affarijiet li għandi fuq din il-mejda ser ikolli bżonn. Ħanara daqsxejn kemm tafu tieħdu ħsieb xarkom. Liema? Il-ballun tat-tennis? X'taħsbu? Ifhem, naħseb nista' nilgħab logħba tennis bih, imma żgur mhux se jnaddaf li xari hux veru. Mela, il-ballun tat-tennis mhux tajjeb. Ejja ngaraw ħlem. Mela, x'taħsbu fuq li marfa? Immaġinani nagħmel xari biha, X'taħsbu? Ma naħsibx li tajba li marfa jien, ejja neħħu għal hemmhekk ukoll. Mela allura, il-larinġa? Ma niddejjaqx ikolli xari riħa tal-larinġ. Intom x'taħsbu? Il-larinġa tajba biex nikluha jew nasruha u nixorbu il-meraq tagħha. Imma mhux biex naslu xarna biha, xkuru waħdawx. Mela allura x'fadlilna? Fadlilna x-xampu, il-petne u x-xugaman. Ix-xampu nużawh biex naħslu xarna u jkollna riħa tfuħ. Ix-xugaman nużawh biex nixxuttaw xarna wara li naħsluha. U il-petne nużawh biex nagħmluha sabiħa u pulita. Mhux kif inhi tiegħi bħalissa. Waqgħu tfal, narakom għall-avventura li jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ciao ciao. Darb'oħra nilqgħu għandna imma llum ser ngħidu ciao.